Jekk tgħid li imma għandi nirriżenja għax kien hawn spike fil-pajjiż. Għandhom jirriżenjaw il-Ministri għat-Turiżmi kollha madwar id-dinja, għandhom jirriżenjaw il-Ministri tas-Saħħa kollha madwar id-dinja, għandu jirriżenja l-Prim Ministru ta' pajjiżna u l-Prim Ministru kollha ta' madwar id-dinja. Dan kien il-mod li bih Giulia Farrugia ġustifikat għalfejn mhux se tkun qed tirreżenja mill-Ministru tat-Turiżmu wara li kienu ħafna dawk li sejħu għar-riżenja tagħha minħabba l-mod kif reaġixxiet tul il-pandemija, speċjalment meta qabdet u fetħet l-industrija f'daqqa, inkluż għall-parties li ħadd ma rid jorganizza għaliex kienu riskjużi. Giulia Farrugia ddefendiet id-deċiżjoni tagħha li tibqa' Ministru billi insistiet li kellha bżonn tiżgura li l-pajjiż jimxi l quddiem. Meta kienet qed twieġeb domandi tat-Times biex tikkummenta dwar id-dikjarazzjoni tal-Gvern li qed jibqa' jgħid li s-sitwazzjoni tinsab taħt kontroll meta numru kbir ta' pajjiżi tefgħu lil Malta fil-lista l-ħamra, Farrugia farfret fuq il-Professur Charmaine Gauci u l-Ministru Chris Fern u insistiet li d-deċiżjonijiet qed jittieħdu minnhom. Id-deċiżjonijiet huma firmati esklusivament minn 3 persuni. Prof. Charmaine Gauci u t-tim tagħha li nsemmuna minn hawnhekk, id-Deputat Prim Ministru Chris Fern u l-Prim Ministru Robert Abela. Il-Ministru saħqet li pajjiżi oħrajn tefgħu lil Malta fil-lista l-ħamra minħabba rata għolja ta' testing. L-istess ġurnal saqsa lil Giulia Farrugia jekk hi qatt għamlitx pressjoni fil-kabinett biex kull min jasal pajjiżna jagħmel test tal-COVID-19. Hi saħqet li dawn se jibdew isiru. Il-famużi mekkaniżms li ftaħret bihom Giulia Farrugia mal-medja internazzjonali reġgħu spikkaw fir-risposti tagħha waqt l-aħħar intervista mat-Times. Mill-ġdid qalet li l-mekkaniżms li għamlet ħadmu b'mod eċċellenti, l-istess kliem li kienet qalet lill-BBC fil-bidu ta' Lulju. We are pretty much geared up, even through our international network, even the mechanism that we have in our airport. We have the right mechanism at the airport to test each and every passenger through the temperature gauging mechanisms. Meta affaċċjata bil-fatt li minkejja l-mekkaniżms il-każi f'pajjiżna telgħu brata allarmanti, Farrugia qalet li fl-ewwel ġimagħtejn u nofs minn meta fetaħ l-ajruport ma kienx hawn każi ġodda. L-ajruport ta' Malta fetaħ għal kull destinazzjoni fil-15 ta' Lulju fejn fl-ewwel ġimagħtejn u nofs pajjiżna ra ftit anqas minn 100 każ ġdid ta' COVID-19. Looking back, jiddispjaċik li mbuttajt f'tant ħeġġa il-mass events u l-parties? Le. Meta mistoqsija dwar il-każi li ħarġu minn attivitajiet tal-massa, il-Ministru farfret billi qalet li t-tiġijiet, festi, ċelebrazzjonijiet ta' praċett u kriżma ma jaqgħux taħt il-Ministeru tagħha. Meta pressata dwar il-parties, Farrugia ħaslet idea waħlet fl-organizzaturi u mill-ġdid ippuntat subajja lejn il-festi.